Il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji resqet il-proposti tagħha l-Baġit 2026 set ta' proposti wiesa b'rakkomandazzjonijiet li jiffukaw fuq it-taxxa, il-governanza, l-enerġija, id-diġitalizzazzjoni u t-trasport. Iċ-Chamber of SMEs fi stqarrija spjegat li dawn il-miżuri huma mfassla biex jgħinu l-intrapriżi żaru medji għaliex dawn huma s-sinsla tal-ekonomija ta' Malta, ekonomija li fi kliem iċ-Chamber stess għandha bżonn tagħmel il-pass li jmiss. Waħda mill-proposti ewlenin hi li titnaqqas ir-rata tat-taxxa minn 35% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro fuq il-profitti, miżura li l-Kamra nnotat li kienet fil-programm elettorali tal-Labor iżda għadha ma ġietx implementata. Apparti minn hekk, proposti oħra jinkludu fost l-oħrajn Fond Nazzjonali li jgħin fl-irkupru għall-intrapriżi li qed jaffaċċjaw sfidi finanzjarji, riformi fejn jidħlu ħlasijiet blura tal-VAT u miżuri dwar assistenza fl-esportazzjoni tal-prodott lokali. Id-dant Chamber of SMEs elenkat ukoll tħassib dwar kif spiċċajna f'sitwazzjoni fejn l-istituzzjonijiet pubbliċi jikkompetu direttament man-negozji privati u sabiex tindirizza dawn il-kwistjonijiet, il-Kamra qed tappella għal restrizzjonijiet fuq entitajiet pubbliċi li joffru kontratti li jikkompetu mas-settur privat. Fis-settur tal-enerġija, l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji qed tirrakkomanda miżuri biex l-investiment fl-enerġija rinnovabbli isir aktar vijabbli, inkluż introduzzjoni ta' skemi rinnovabbli fosthom investiment fil-ħażna tal-enerġija fuq skala industrijali bi skemi fost l-oħrajn fuq solar panels. Il-Chamber of SMEs komplet ukoll tispjega li għandu jsir sforz sabiex il-valuri ESG jidħlu fis-seħħ u s-sostenibilità fih dan in-negozju Malti Wawċi tkun tista' tiffjorixxi u jkattar mhux biss ġid ekonomiku iżda anke ambjentali. Il-Chamber of SMEs għalqet billi saħqet il-SMEs qed jaffaċċjaw spejjeż kbar, burokrazija żejda u kompetizzjoni inġusta filwaqt li sostniet li l-budget tal-2026 għandu jiffoka fuq negozji ta' kwalità li joħolqu impjiegi ta' kwalità.